Il-Kummissjoni Kandidati tal-Partit Nazzjonalista għadha ma lestitx il-ħidma kollha tagħha bħala parti mill-proċess li għandu jwassal għall-elezzjoni ta' kap tal-partit. Fis-sqarrija maħruġa mill-Chairperson tal-Kummissjoni Colin Bowman ingħad li nħasset il-ħtieġa li l-operat ikun iċċarat wara li jidher li ġie interpretat ħażin minn xi kmamar tal-aħbarijiet. Il-Kummissjoni Kandidati spjegat li l-ħidma tagħha skont l-Istatut tal-Partit Nazzjonalista marbuta ma' żewġ punti li l-persuna tkun b'karattru personali integru u onest, bl-unika motivazzjoni tkun għas-servizz tal-poplu għal ġid komuni u kompetenti, kif ukoll li jkun sodisfatt l-eżerċizzju dwar id-diligenza approvata. Dwar l-ewwel punt, il-Kummissjoni spjegat li diġà ltaqat separatament ma' żewġ persuni li esprimew interess, Adrian Delija u Bernard Grek, li sarulhom numru ta' mistoqsijiet li l-membri ħassew li kienu rilevanti. Dan l-istadju issa u magħluq. Dwar it-tieni punt, il-Kummissjoni inkarigat 3 esperti, Clyde La Rosa, Mario Pigalia u Antonio Girlando, li għadhom għaddejjin b'ħidmietom. Kien spjegat li fl-aħħar dawn talbu aktar informazzjoni mingħand Adrian Delija u Bernard Grek bir-rapport tagħhom s'issa għadu mhux konkluż. Dan ifisser temmet tajt l-istqarrija li rapport finali dwar iż-żewġ persuni interessati s'issa għadu ma wasalx għand il-Kummissjoni Kandidati.